Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia tibqa' jibbaża l-politika tiegħu fuq l-eżaġerazzjonijiet il-biża' u l-fatti żbaljati. Hekk reġamel il-ġimgħa filgħaxija meta kienet jitkellem fil-kazin Nazzjonalista ta' Tas-Sliema u qal li n-nies f'Tas-Sliema qed jagħmlu saħansitra tliet bib minħabba r-rata tas-Serq f'Tas-Sliema. Aħaw familji ġo Tas-Sliema issa illi qed jagħmlu t-tieni u t-tielet bib ġal-appartamenti tagħhom. Meta tkellem fl-attività politika tal-Partit Laburista fix-xahar Għawdex, il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia żvela kif mqabbel mal-aħħar sena tal-Partit Nazzjonalista ir-rapporti tas-serq mingħajr djar f'Tas-Sliema naqsu bi 30%. Fl-2012 kien hemm 76 serqa minn djar f'Tas-Sliema. Is-sena li għaddiet kien hemm 55 każ ta' serq f'Tas-Sliema. Il-Ministru Michael Farrugia elenka wħud mill-miżuri li qed jieħu l-Gvern biex issiret il-kriminalità u jtep ir-riżorsi u l-kundizzjonijiet tal-forzi tal-ordni. Hawnhekk espona l-qrq ta' Adrian Delia li hu parti mill-politika tal-Partit Nazzjonalista bbażata fuq il-biża'. L-ewwel għażla. Mela, li semmejt iktar qabel. Min jigdeb, ibeżza u jxewwex kontra pajjiżna, jew min qiegħed jaħdem għal ġid tal-poplu Malti, għal ġid ta' pajjiżna, ħalli pajjiżna jkompli jitla l fuq u jkun l-aħjar fl-Ewropa u lejra tad-dinja. Fis-stqarrija l-Gvern qal li dan juri b'mod ċari li dak li qed jingħad mill-kap tal-Oppożizzjoni huwa l-bogħod mill-verità u intenzjonat biex jallarma r-residenti fil-lokalità ta' Tas-Sliema. Din hi l-istess retorika tal-kap tal-Oppożizzjoni li fil-waqt li jgħid li l-kriminalità tiżdied bla kontroll, l-istatistika turi li l-każi ta' kriminalità rrappurtati naqset fl-aħħar sentejn bi kważi 8%. Dan minkejja li f'pajjiżna żdiedet il-popolazzjoni, żdiedu t-turisti u żdiedet l-affluenza fil-pajjiż. Il-Partit Laburista qal li Adrian Delia tieni darba qal fatti mhux minnhom. Bil-fatti juru li d-dikjarazzjoni ta' Delia mixejr qajr minn sensiel oħra bbażati fuq il-biża', imma fuq kollox kontra l-verità tal-fatti. Waqt id-dibattitu bejn il-mexxejja qal li naqsu l-edukaturi meta fil-fatt l-edukaturi żdiedu. Il-Partit Laburista qal li l-kampanja ta' Delia hija waħda bbażata fuq il-biża' u n-negattività billi jbeżżab fatti li ma jeżistux. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.